Kollu xindika li l-allima tal-iskejjel tal-istat tal-knisja kifu ukoll tal-lemkast se jitħallew fidlam u minajr soluzzjoni. dan kif net news jiste jikonferma li memx laqas skedata bilan li komplu negozzi Il-gvern ta' Roberta Bella baqa kompletament fis silenzju ekkifadu kif mas ma laqa oħra war li l-MUT għamlet tlet tal-bit formali. Fist għanrija il-union tal-allima kienet għalet illi issa li għaddit l-elezzjoni memx raġunja il-fejma s-sirx laqa oħra izda jider li bdan is lenzju huwa evidenti li l-gvern mhux interessat li jintlaħaq bil malajr kem jista' jkun bil li kellu jisarraf pagi aħjar għall-edukaturi kif kien wiet il-gvern stess. Apparti minn hekk l mut wissiet li jekk il-gvern ħajkompli b'dan l-aġir irresponsabbli se l-azzjonijiet kollha meħtieġa. Anke s-sitwazzjoni fl tiegħu waħda disprata għall aħħar hekk kif il-possibilità ta' qbil ferm il-bot bl-istudenti tħallew fil-ama dwar ir-riżultati tagħhom. informazzjoni dwar il-marki li kisbu għazamijiet u xoll li wet' u et wassal biex ma' jkunux jistaw japplikaw għal kors l-Università ta' Malta u wis' an' as jistaw jibdew jadmu fil-settur li ma um studijaw fih. Intant kienu bosta l studenti li fl-ħarġimat appellaw l-Gvern sabiex ma' ikobli xisabbatsa' l edukaturi għal s-snin t ta' hidma et-tissarraf fi stress kbir min indikazzjoni dwar se' il-futur ta' hum.